Feluq il-25 sena mit-twaqqif tal-Breast Care Support Group bħal fi snin li għaddew ġiet iċċelebrata qudiesa ta' ringrazzjament fil-Knisja ta' Sant'Agata fir-Rabat. Dan il-grupp kien issieħeb mal-Koalizzjoni tal-Kura tas-Sider Ewropea Ewropa Donna sabiex jagħti għajnuna lin-nisa li jkunu għaddejjin mill-kanċer tas-sider kif ukoll jaħdem fuq kampanji biex jikber l-għarfien dwar din il-marda. U nagħmlu ħafna events biex inqajmu kuxjenza u nuru lil dak li jkun li għall-ewwel tkun għaddejt mill-breast cancer, xorta ħajtek tista' tibqa' mixja regolari. Preżenti kien hemm Mart il-Prim Ministru s-Sinjura Michelle Muscat li saħqet fuq l-importanza ta' rwol ta' qdiet bħal Ewropa Donna Malta fis-soċjetà tagħna. Din laqda tilqa' fih ħdana membri li għaddew minn din l-esperjenza u welbu l-marda u qed jagħtu t-tama u lajnuna lil nisa oħra li qed jgħaddu minn din l-esperjenza. U għalhekk ta' min jagħmel kuraġġ il dawk in-nisa barra meta intom għall-ħares qatt imma hija realtà nkun għaddejjin minn esperjenza bħal din. Tajjeb li nitkellmu ma' nies oħrajn li għaddew minn din l-esperjenza sabiex aħna nitalmu minnhom, nieħdu tips minn għandhom u wkoll ikollna t-tama għax it-tama hija l-iktar ħaġa li għandha tmexxina l qudiem. Fl-omelija tiegħu Patri Joe Barbara tkellem dwar l-istorja ta' Sant'Agata, il-protettriċi tan-nisa li batu mill-kanċer tas-sider.